4 persuni ġew arrestati brabta ma' grupp ta' kriminalità organizzata allegatament involuti fi traffikar ta' droga u ħasil ta' flus. Dan seħħ frott ħidma konġunta bejn diversi sezzjonijiet tal-Korp tal-Pulizija. Fi stqarrija l-Korp tal-Pulizija qal li wara li waslet informazzjoni lil pulizija dwar allegat beħ ta' droga li kienet sessir matul il-jum ta' tnejn minn kmieni filgħodu bdiet osservazzjoni fuq vettura li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 40 sena minn tal-Pjetà. Wara xi ħin il-pulizija ċirkondaw il-vettura fi triq Oskar Zammit l-imsida u minn tfittxija li saret fil-vettura instabu 102 kapsuli b'sustanza suspettata li kokaina kif ukoll pont tal-ħadid. It-tfittxija komplet f'ħanut tal-istess raġel fit-triq Nikolò Iżort il-Marsa fejn instabu 14 kapsula oħra b'sustanza suspettata li hija wkoll kokaina. L-ammont tal-allegata droga kokaina misjuba jammonta għal ftit inqas minn 1.2 kilo, valur fit-triq ta' madwar 95,000 euro. Fl-istess ħanut fil-Marsa ġie arrestat żagħżugħ ta' 21 sena mill-Marsa li fil-pussess tiegħu instabu oġġetti relatati ma' traffikar ta' droga kif ukoll numru ta' pakketti allegatament kannabis sabiex jinbiegħu. Fl-istess waqt li kienet isir l-arrest fl-imsida, il-pulizija ċirkondaw residenza fi triq id-Duluri f'Tal-Pjetà fejn ġew arrestati żewġ irġiel ta' 29 sena u 56 sena. Minn fittxijiet li saru fir-residenza l-pulizija sabu aktar sustanza suspettata li kokaina, miżien, pistola u munizzjon u numru ta' mobiles kif ukoll oġġetti oħra relatati ma' allegat traffikar ta' droga. Waqt it-tfittxijiet f'dawn il-postijiet, il-pulizija elevat madwar 15,000 euro fi flus kontanti, ħwejjex tad-ditta u ġojjellerija. Il-Maġistrat tal-Assa Marsien Farrugia qiegħda tmexxi inkjesta. L-4 persuni qed jinżammu fil-lokab tal-Pulizija l-Furjana waqt li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin.